Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia għandu jitlob inkjesta minn Maġistrat, dan brabta ma' allegazzjonijiet serji li ilu jaffaċċja fl-aħħar sentejn, b'mod partikolari dettalji li ħarġu fl-aħħar sigħat li jurew kif kienu depożitati kważi €900,000 f'kont bankarju f'Jersey f'isem il-Kap Nazzjonalista. Dawn l-affarijiet kollha li ilhom jintqalu fuq u dawn is-sentejn li għandu jagħmel illum qabel għada imorru stess għand il-Maġistrat u jitlob investigazzjoni fuq innifsu fuq dawn l-investigazzjonijiet, fuq dawn l-allegazzjonijiet. Il-Prim Ministru nnota li l-Kap tal-Oppożizzjoni sejjaħ konferenza tal-aħbarjiet is-Sibt filgħaxija meta l-pajjiż kollu kien qed jara logħba futbol tat-tim Malti. Dr. Muscat qal li mhux se jidħol fil-kwistjoni għax dejjem kien konsistenti u rrimarka li jekk hemm xi ħadd li jaf xiġifieri jkun vittma ta' firem folozz huwa hu u familtu. Jalla, il-Kap tal-Oppożizzjoni jkollu il-proċess kollu illi hemm bżonn u niġġudikawh meta jispiċċaw l-investigazzjonijiet, mhux meta ħajibdew l-investigazzjonijiet. Imma rrid ngħidlu l-Kap tal-Oppożizzjoni kemm kien ikun aktar għaqli illi għamel kif għamilt jien u meta joħorġu l-allegazzjonijiet dwar u jitlob investigazzjoni huwa stess. Il-Prim Ministru qal li meta kien hemm xi ħadd li b'xi mod jew ieħor sema xi dubji fuq dokument, dan il-Gvern żamm dejjem konsistenti u rrimarka li dak li jgħod tal-persuna jgħod tal-oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.